Mux wahda, mux t-nejn imma t lita Fl-axar leġizlatura ta' gvern nazjonalista l-eks-ministri Mario De Marco u Giorgio Policino bidlu l-karozzi uffiċjali taħħom t-let darbit, bidlit li swaw li l-poplu somma li t il il el euro. L-istorja jnatat prominenza fil-gazzetta kulħadd. Nibdob Mario De Marco. Dan beda juża karozza BMW 528 l nxtrad bi flus il-poplu għal 31.000 euro. Fuqa saru tiswijiet li swow 10.500 euro. Imbat inkrit lu Peugeot 607 għal prezz li laħħa total ta' 18 il l-foro. Mercedes-Benz E200 għal 32 l li fuqa saru t ta' 5.700 euro. it t-tlet karotzi ta' Mario De Marco użaw total ta' 21 l fuel. Naddu mbata għal-George Pullicino beda juza BMW 520 mixtrija minn fondi publiċi Bilkem sena u nof swara bada jikri Mercedes E-Class u dan għamlu għal-ħames xurbis imma l-kirja l-axħet l-axħar 600 tauro un beda bada jikri BMW 520D li ma kirja l il valur ta' 40.800 Il-karozzi ta' Giorgio swaw li l-poplu malti wawċi, 20.000 euro fi' fuel. Dawn na' mal-istorja ta' Tonio Fenekli minn fondi pubbliċi xtara t-tini karozza l-użu b'valur ta' 25.000 euro li ma' karozza xtara l-inqas minn 2000 euro lejlit elezzjoni ġenerali u li jumbat provaj bieħa fuq Molta Park għalt 8.000 euro.